Fi spazju kreattiv ġimniedi l-programma tal-Festival Ziguzajg, programma ta' arti u kultura mirata għal tfal ċkejknin sa' adolescenti. Dan il-festival huwa mifrux fuq 10 tiem u se jkun kollu online. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Kreattività, Rupert Ċafaj, qal li f'dawn l-10 snin li ilu jsir dan il-festival huwa ressaq bosta tfal lejn l-arti u l-kultura f'pajjiżna. Qed inħarsu lejn it-tfal bħala l-possibilità li jidħlu jaħdmu fis-settur kulturali. Ġifieri dik hija element importanti ħafna. U wara 10 snin ta' dan il-festival, dak l-element qed nibdew naraw. Iċ-ċermen iddeskriva dan il-festival bħala għodda tajba settur artistiku f'pajjiżna. Ieħor li dan il-festival huwa għodda b'saħħitha ħafna biex ħloqna settur ġdid ta' xogħol għall-artisti tagħna li huwa is-settur tat-tfal u l-familji. Illum il-ġurnata għandna numru ta' artisti li daw tul is-sena kollha jaħdmu fuq proġetti mirati għal dan is-settur. Waqt it-tnedija tal-programm il-Ministru għall-Arti José Herrera qal l-ispazju kreattiv qed ikun fabbrika ta' ideat artistiċi. Il-Ministru Herrera qal li dan is-settur kien fost l-aktar milquta minħabba l-COVID-19. Madankollu permezz ta' ideat kreattivi u innovattivi jinsabu mezzi differenti sabiex l-arti u l-kultura titwassal għand il-pubbliku xorta waħda. Intant, għal-programm li se jittella bejn l-20 u 29 ta' Novembru li ġej, wieħed jista' jżur ziguzajg.org.